Ħadd ma weġġa f'inċident li potenzjalment seta' kellu konsegwenzi traġiċi għall-aħħar. Il-każ seħħ ftit qabel 3:09 ta' wara nofsinhar fi triq ħall-Qormi f'Ħalluqa meta għal xi raġuni trailer inqata' minn maż-żiemel li kienet iġorru. Mill-ewwel indikazzjonijiet jidher li l-vettura proprjetà ta' kumpanija tal-kostruzzjoni kienet għaddejja mit-triq wara li telqet bix-xogħol ta' kostruzzjoni minn ħalfar. Għal xi raġuni it-trailer inqata' minn maż-żiemel b'diversi planki tal-konkos jispiċċaw jinxterdu ma' triq. Fortunatament f'dak il-waqt ma kien hemm l-ebda vettura jew mutur fil-qrib u l-ebda planka ma spiċċat fil-karreġġata opposta. Ix-xufier ta' nazzjonalità barranija li tkellem ma' Net News irringrazzja lid-destin li kien ħanin miegħu għax fi kliemu dan l-inċident seta' kellu konsegwenzi ferm qar minn hekk. Sa dan it-tant din it-triq ewlenija ingħalqet għal xi ħin fid-direzzjoni ta' ħall-Qormi bl-uffiċjali tal-Pulizija jikkontrollaw it-traffiku sakemm sar it-tindif u l-investigazzjonijiet meħtieġa.